Fid-dawl tal-kriżi tal-qtuħ fil-provvista tal-enerġija, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun qed titlob lil Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi il-PAC li se jitlaqqa l-erba' sabiex jibda jiddiskuti r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kriżi tal-enerġija. Dan ir-rapport tal-NEO ippubblikat f'Lulju tal-2024 kien sab li l-qtuħ estensiv tad-dawl fis-sajf tas-sena ta' qabel kien riżultat ta' nuqqasijiet serji fl-ippjanar u kien sab li nuqqas ta' investiment fin-netwerk tad-distribuzzjoni kien il-kawża ewlenija tal-kriżi tant li n-nef effettiva fuq in-netwerk kienet ferm inqas mill-budgets allokati u li din naqset minkejja żieda fid-domanda. Fil-fatt bejn l-2014 u l-2023 in-nefqa fl-investiment fuq in-netwerk tad-distribuzzjoni tal-enerġija kienet tqaċtet għal terz ta' dak li kienet qabel l-2014. Jidher li minkejja dan ir-rapport u minkejja l-Mirjam Dalli qaltilna illi fit-3 snin li għaddew nefqet 140 miljun biex tissaħħaħ in-netwerk tad-distribuzzjoni, il-problema flok issolviet aktar iggrafat. U Robert Abela qed jibqa' joħroġ għonqu għal Mirjam Dalli. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista f'isem il-Poplu qed jitlob spjegazzjoni ċara u rendikont dettaljat kif u fejn intefqu dawn il-140 miljun li l-Ministru Mirjam Dalli qed tirrifjuta li tagħti breakdown tagħhom fil-Parlament. Qed jitlob ukoll il-Partit Nazzjonalista spjegazzjoni għalfejn il-Gvern ħalla dan ir-rapport fuq l-ixkaffa għal 3 snin sħaħ bħalma għamel b'ħafna rapporti oħrajn u rakkomandazzjonijiet illi natawlu baqa' qatt ma implementhom. Huwa proprju minħabba dan kollu li l-Partit Nazzjonalista ma setax ma jitlobx li dan rapport jiġi diskuss f'dan il-Kumitat Parlamentari. Min barra din it-talba, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Erik Sborġ diġà talab illi jitlaqqa b'urġenza il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCSD, sabiex din is-sitwazzjoni tiġi diskussa fuq livell nazzjonali mal-imsieħba soċjali kollha. Jiġu evalwati l-konsegwenzi tagħha fuq il-familji, il-ħaddiema u n-negozji u jintalbu soluzzjonijiet konkreti u immedjati min-naħa tal-Gvern.